Ispirati mill-enċiklika tal-Papa Franġisku Fratelli Tutti, l-isqfijiet ta' Malta u Għawdex qed jistiednu l-bnedmin kollha ta' rieda tajba biex b'mod speċjali matul ir-Randan jibnu soċjetà ta' għoża u solidarjetà. Fl-ittra pastorali tagħhom għar-Randan ta' din is-sena huma qalu wkoll li matul dan iż-żmien tal-pandemija żdiedu l-problemi ta' saħħa mentali u ta' tbatija fir-relazzjonijiet. L-Arċisqof ta' Malta Charles J. Xikluna, l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma u l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi tkellmu dwar il-perjodu li qed ngħixu fih b'referenza mhux biss għar-Randan imqaddes iżda wkoll dwar is-sitwazzjoni tal-pandemija. Fakru wkoll li din is-sena l-Papa Franġisku iddedika lil San Giuseppe. Nitolbu lil San Giuseppe biex din is-sena inkomplu nikbru fl-għoża ta' xulxin u nibnu ambjent anke fil-kuntest tal-pandemija wara ta' soċjetà mibnija fuq is-solidarjetà. L-isqfijiet tennew li l-pandemija tal-COVID-19 ħarġet aktar fid-der kemm hawn persuni li jħossuhom iżolati u waħedhom jew b'sens ta' vojt kbir f'ħajjithom. L-ittra pastorali komplet titkellem ukoll dwar il-maħfra li għandha tinbena fuq il-verità u l-ġustizzja. Il-maħfra tinbena wkoll fuq il-verità u fuq il-ġustizzja. Minnhom il-Papa jgħid espressjoni qawwija. Il-maħfra mhux impunità. Il-maħfra għandha bżonn ukoll rispett tal-verità. L-isqfijiet tennew li flimkien nistgħu naħdmu għal soċjetà mingħajr ħitan u mingħajr fruntieri għaliex huwa b'dan il-mod li jista' jineleb il-virus tal-individwaliżmu. Qalu li dan jista' jsir ukoll permezz ta' dialogu li jirrispetta, isaħħaħ u li jfittex dejjem il-verità.